xi qabelkom ħalli Inselmulkom għal shooter u jekk għandkom xi ħaġa lina ibatwilna hawnhekk. Sakemm ma tkunx teacher fil-klassi baċċej. Għaliex? U għax teacher issa ma jistax irid il-permess. Ħana jlex tagħmel għax aħna għandna teacher parti mit-tim u għax ma tkellmux inti. Kelmu ħadd tkun taf. Ser? Ser? Kirkop. Ija jien, ser, jien. Kirkop. Ignorant, u għara fej wasalt f'ħajtek inti, so għanajt jien li kultan kun ignorant tasal f'ħajtek xe trid. Biex nistaqsuk dwar iċ-ċirkolari li ċevejtu, ser? Għallejni għal. Sommaħda. Jien għatni dal fuq television. Jgħassa Kirkop tivvintaħħom li ma tafx rrit nibat email issa jien biex niġi approvat qabel nitkellem u nider fuq television. U kif ħattajm mak iċ-ċirkolari, ser? Maħro, mawx, mela ma nidirx, xaffarijiet daw, daw jafu ma mi qed jiddiljaw. Jiena teacher ta' fama. Dejb mus semmur fuq il-television u noqgħod nitkellem ħażin ma nafx bet jaħsbu daw. Għadek kif ġbitta tafu? Ħarbit li? Wejwa daw tal-UP għalonna isma ninjoraw għad id-direttiva, anzi ħanorik se nagħmel fuq il-television jien, ħalli jkunu jafu minnu s-Suranċelleri, ara ġej, issa rejni di fuq il-television. Aqta, għax kif l-edukaturi ħadu għada xej kbira, Ejwa, sakemm moħħok ma jkunx ta' piżella. Naf biex ġej, reġa mill-inna. Ġovin ta' tenixxa ikkumpilalna diska fuq il-filosofija ta' Emi Bazzina tal-Piżella. Araw x'għamel u isfnu magħha. Wieħed jista' jiggradwa minn Piżella għal Dullija. Il-Piżella. Il-Piżella. Wieħed jista' jiggradwa minn Piżella. Il-Piżella. Il-Piżella. Il-Piżella ġa għandha ħarfien fin-nisġa soċjali tal-pajjiż. Biex jiena nigradu minn Piżella, Dollija, Bettiħa, jew nkella Qalqara Ħamra u minn hemm nevolvi biex ikolli l-moħħ ta' bniedem normali, irid nagħmel passi ta' sagrifiċi. Wieħed ikun Piżella mhuwiex xi ħaġa permanenti, wieħed jista' jiggradwa minn Piżella għal ħassieb. Il-Piżella. Il-Piżella. Wieħed jista' jiggradwa minn Piżella għal Il-Piżella. Il-Piżella. Inti Piżella. Kemmu bravo, proset Ġovin, niltaqgħu l-ġimgħa d-dieħla b'kanzunettora tal-ġimgħa d-dieħla tajba l-ġara flimi. Jekk ikolkom, jekk issibu xi ħaġa interessanti li nistgħu ntrasformaw f'diska, bagħtu ilna fuq il-WhatsApp. Mela, il-membri parlamentari, isma' nara, qed jibżaw. Qed jibżaw għax wara li saret dik il-protesta qed jibżaw li jiġu xi ħadd u jitfalhom ikaralhom xi ħaġa minn hemm fuq għal-istat. Għalhekk Fil-Parlament. Mela fil-Parlament. Għalhekk għandhom bżonn il-protezzjoni u aħna fuq aħbarijiet bħal daw nibatu ir-reporter tagħna lil Anna Bananna. Il-lejla tajjeb ninsab live minn ġewwa l-Belt Valletta quddiem il-Parlament Malti fejn it-tnejn li għadda waqt il-budget seħ attak fuq il-Parlament Malti. Għal grazzja Alla u dwejja ta' ftit minna wkoll ma' weġġaħat. Minn dakinhar Anġlu, sur Speaker, żied il-miżuri u għamilhom aktar ħorox. Imma għat-tim tagħna ma kinux biżejjed. Bekk aħna llum qegħdin hawnhekk biex inqasmu il-protezzjoni għall-Ministri tagħna. Taħseb li għandu jkollok berizza bħal din ħabba l-protezzjoni intu diħel il-Parlament? Il-Parlament le. Ġewwa. Le. Aħna nibżaw għalikom u n-nies hemm barra jibżaw ħafna likom, allura nixtiequk li kieku toħodha miegħek, le? M'għandix bżonn, ma naħseb ħadd ieħor jgħod attettix li jaqla xi ħaġa fuq rasu. Min garan l-affarijiet? Insomma, dik hija parti mid-demokrazija tagħna xekk. Il-vir ma tħoss li għandek tilbeżza biex tkun sejf aħna qed ngħidulek hekk għax inħobbuk ta' Min garan l-affarijiet? U li toqgħodx tinkwieta ħabba fina. Għax aħna ovvjament ninkwitaw għalikom. Le u tixraqilkom ukoll kieku. Tom Halloween, toqgħodux tinkwetaw għalina da. Il-kanti huma forma ta' protesta, tajjeb, u jekk il-politiċi jibżaw għaliex ikun hemm protesta jfisser il-politiċi huma verament maqtuwajn mill-libertà tal-espressjoni. Bla dubju inti s-sigurtà dejjem importanti.
Min gara l-affarijiet. U dak kien kollox għal-lejla jena Anna Banana nadi il-linja l-lura likom fl-studio sta' Shooter. Studio sewleni, wieħed għannan, wieħed għanna studio. Naraw komada u narqu bid-disko. Il-piżella